New York bħal kull l-aħħar lejl tas-sena Times Square fil-qofol ta' ċelebrazzjonijiet li laqgħu s-sena l-ġdida. Hija fil-fatt waħda miż-żoni, toroq u postijiet sinonimi mal-aħħar lejl tas-sena. Brijus u kulurit ukoll il-bidu tas-sena fl-Ewropa, f'Londra l-attenzjoni kienet fuq il-Big Ben u xmara Thames. Ix-Champs-Élysées f'Pariġi, l-akbar vjal fil-kapitali Franċiża, kien ippakjat bin-nies, kuluri u spettaklu tal-lob tan-nar. U f'Berlin kollox dar mal-Brandenburg Gate fil-qalba ta' din il-belt. Inħallu l-kontinent Ewropew f'Seoul, il-Korea ta' Isfel, il-bidla fis-sena ġiet innutata bid-daqq tal-qampina Bosingak. F'Taipei il-101 Tower jixel u f'Beijing spettaklu ta' mużika biex jiċċelebra l-2026. Fil-kapitali Ċiniża spettaklu mużikali bil-ħajt ta' Yu Yong-gwan bħala sfond. Brażil eluf kbar ta' nies niżlu fuq il-bajja Copacabana f'Rio de Janeiro f'dak li tqis bħala l-akbar parti tal-ewwel tas-sena li qatt sar. Il-wirja piroteknika baqgħet għaddejja għal 12-il minuta minkejja li prattikament id-dinja kollha tiċċelebra l-bidu tas-sena mat-takki ta' nofs il-lejl. Raħal żgħir fil-Kroazja ċċelebra 12-il siegħa qabel f'temperaturi kesħin ħafna ta' ftit aktar minn grad Celsius. Din it-tradizzjoni fir-raħal ta' Fużin ilha għaddejja 26 sena. U għall-luq ta' din id-dawra ma' ċelebrazzjonijiet madwar id-dinja Tomac Kejkna minn Dubai.